Louis Farrugia, chairman ta' Farsons Group u direttur ta' Times of Malta, evita li wieġeb domandi diretti dwar dubji fuq il-kont tiegħu fil-Panama u sviluppi brabta mal-istess kont. Dan wara li f'referenza moħbija f'paġna 4 ta' Times of Malta ta' tlieta, Farrugia ddikjara li fl-2005 gawda minn amnestija maħsuba l dawk li kellhom assi mhux iddikjarati barra minn pajjiżna. One.com.mt staqsa jekk din l-amnestija kienx marbuta mal-kont li kellu l-Panama u li jissemma f'Panama Papers. Intalab ukoll jispjega kif jekk meta ħarġu l-Panama Papers qal li dan il-kont kien marbut esklusivament ma' proprjetà f'Londra seta' gawda minn din l-amnestija. Fit-tweġiba tiegħu Farrugia kien ġenerali ħafna u ma spjegax kienu l-assi li rripatrija jekk ma kellux flus fil-Panama, iżda kellu biss proprjetà kif iddikjara sissa. Bħala ċittadin imxejt skont il-liġi fil-każ li qed tirreferi għalih u għalhekk il-pożizzjoni tiegħi mal-awtoritajiet hija kollox regolari, wieġeb Farrugia. Spjegajnielu li din ir-risposta ma kienx twieġeb għad-domandi diretti tagħna li kienu jinkludu wkoll kemm kien l-ammont li fuq u gawda mill-amnestija. Għal darb'oħra l-unika tweġiba tiegħu kienet intenni li mxejt skont il-liġi u speċifikament skont l-Investment Registration Scheme Regulation 2003. Maħruġa mill-Bank Ċentrali skont legal notice u hawn kwota illegal notice. Louis Farrugia kien wieħed nataw aċċess għad-dokumenti mill-Konsorzju Internazzjonali ta' Ġurnalisti Investigattivi li kienu huma li żvelaw il-karti tal-Panama. Intant Times of Malta fi stqarrija li ppubblikat fuq il-Gazzetta stess qalet li jemnet il-verżjoni ta' Louis Farrugia u saħansitra tagħtu vot ta' fiduċja fl-laqgħa tal-bord tad-diretturi.